ta' wiċċek, int li sebbaħ il-ħolqien, selmu l-art mis-ser, kull fil-ħodu. Ejja nizikħaj għal-ixin tal-ħajja, seta fik il-ħnina jintfawwa. L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin isegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu s-Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U tinġbarna hawnhekk f'din id-dar ta' Marija u tagħna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija, sejrin inġeddu hawnhekk fuq dal-artal dak li ġara fuq il-Kalvarju, u għalhekk biex inkunu denjin jiena u intom ejjew ngħidulu mulej aħfrinna u ħenna għalina. Nistedinkom ukoll biex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru min-naħa tiegħi se nagħmel qudies ar-Ruħ Kolina u Klement Bajjada u Loretu u Karmela Rapa. Illum l-erba' 19 tax-xahar hija devozzjoni kbira lejn San Giuseppe. Meta llum l-erba' jkun San Giuseppe 19, San Giuseppe jagħti grazzi speċjali. Dina mhix xi ħaġa fantasija, hija realtà, hija verità. Ħafna qaddisin tkellmu dwar din il-ħaġa. U għalhekk dalgħodu billi hija ġurnata ferjali u ħabat 19 l-erba' sejr nagħmel qudiesa ta' San Giuseppe, dak il-bniedem li Alla għażlu biex jieħu ħsieb f'din id-dinja u jwieġeb u jirrispondi għal Marija u għat-tarbija Ġesu. Inti t-triq li twassalna għalant Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti l-għena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, indifdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu taħt il-ħarsien ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Makabi. F'dak iż-żmien qabdu wkoll 7 taħwa u l-ommhom. U s-sultan beda biex jisfurzhom bid-daqqiet tas-swat u tan-nerf biex jieklu l-laħam tal-majjal li ma jiswiex. Imma tal-għaġeb bla qis kienet ilhom u ta' min ifakkara u jfaħħara. Rat is-7 ulieda jinqerdu fi żmien jum wieħed u soffriet minn qalba minħabba t-tama li kellha fil-mulej. Mimlija bi ħsibijiet kbar, qawwiet bil-ħila ta' raġel il-qalb tagħha ta' mara u bil-sin missirijieta wieħed wara l-ieħor qawwitilhom qalbhom bi kliema. Jien ma nafx kif feġġejtu f'ġufi, ma kontx jien li tajtkom in-nifs u l-ħajja. Lanqas ma kont jien li qatttilkom il-bċejjeġ ta' ġisimkom. Il-ħalliq tad-dinja li sawwar in-nisel tal-bniedem u fassal il-bidu ta' kollox għad iroddilkom lura in-nifs u l-ħajja
fil-ħniena tiegħu. Bħalma issa ma intom tqisu xejn lilkom infuskom minħabba l-liġijiet tiegħu. Antiochju ħaseb li kienet qiegħda tajru u żebilħu bi kliema. Billi kien għad baqaj li żar iż-żgħir wieħed biex mhux biss ħeġġu bi kliemu imma wkoll beda jeħliflu u jwedu li għanieħ u jagħmlu l-aktar bniedem ħieni jekk iħalli l-liġijiet ta' missieru u li jgħoddu bħala ħabibu u jafdalu fideh uffiċċji pubbliċi. Billi jiżżagħżugħ ma taħx widen, is-sultan sejjaħ l-ommu u talaba tagħti pari lit-tifel għall-ġid tiegħu. Wara li dam jgħidilha ħafna, aċċettat li ddawwar lil-bina. Mielet lejh u tidħaq bit-tiran kiefer, bdiet tkellem bil-sin missirieta. Ibni, ħenna lija, għal 9 xhur sħaħ ġarrejtek f'ġufi u għal 3 snin raddejtek. Rabbejtek u wassaltek sa din l-età u tmajtek. Nitolbok ibni, ħares lejn is-sema u l-art u wara kull ma fihom. Kun naf li mix-xejn għamilhom Alla u hekk ukoll sar ġens il-bniedem. Tibżax minn dan il-biċċier imma kun taġieħ għal ħutek u l-mewt sabiex jien niksbek mill-ġdid fi żmien il-ħniena flimkien ma' ħutek. Iju titkellem, iż-żagħżugħ qal, x'intom tistennew? Minix se nobdi d-digriet tas-sultan. Nobdi biss id-digriet tal-liġi mogħtija lili minn missirietna permezz ta' Mosè. U int li jivvintajt kull xorta ta' deni kontra l-Ebrej, m'intix se taħrab idejn Alla. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widen għat-talb tiegħi bla qerq u ma xoftejja. Meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammejt fi triqatek, qatt ma otru riġlejja, insejjaħlek għax int weġibni jew Alla, ressaq widintek lejja, isma' kliemi. Meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Bħal ħabba tal-għajn ħarisni, għaddel ta' ġwenħajk kenninni, imma jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Meta nqum. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażiltkom jgħid il-mulej biex tmorru u tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola għax kien qrib Ġerusalemm u n-nies kien minn għalihom li s-saltna ta' Alla kienet ser tidher minnu fih. Mela qal, wieħed raġel nobbli siefer f'pajjiż fil-bogħod biex jagħmluh sultan u mbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja tiegħu tawhom 10 miniet u qalilhom ħaddmuhom sa ma nerġa' niġi. Issa n-nies ta' pajjiżu kienu joboduh u bagħtu ambaxxata warajh biex jgħidu ma rridux lil dan isaltan fuqna.
Ġara li meta ħa s-saltna u raġa lura bat isejjaħ il dawk il-qaddejja li kien tawhom il-flus biex ikun jaf kif ħaddmuhom u x'qalgħu. Resaq l-ewwel wieħed u qallu: Sinju, bil-mina tiegħek lajt 10 miniet. Qallu: sewwa għaddej tajjeb. La darba kont fidil f'ħaġa tas-sew żgħira ħu fidejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġiet tieni wieħed u qallu: Sinju, bil-mina tiegħek daħħalt 5 miniet. Lil dan ukoll qallu: int ħu taħt idejk 5 tibliet. U ġie ieħor u qallu: Sinju, hawn ara il-mina tiegħek li jien żammejt merfuwa f'maktub, għax jien bżajt minnek billi inti bniedem aħrax li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu: fuq kliemek stess nagħmel ħaq minnek, ja għaddej ħażin. Kont taf li jien bniedem aħrax infittex dak li ma ħżinx u naħsad dak li ma żrajtx. Mela għax ma mortx tqiegħed flusi il-bank meta kont niġi niġbidhom bl-imax. Imbagħad qal lil ta' madwaru: ħodulu l-mina wagħtuha lil dak li għandu 10 miniet. Qalulu: imma Sinju, għandu 10. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu u min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Lil dawk l-edewwa tiegħi imbagħad li ma ridunix insaltan fuqhom morru ġibuhom hawn wagħtuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan Ġesu qabad it-triq u beda tiela lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. Il-kelma tal-mulej. Għanna qari twejn illum, kien l-ewwel lezzjoni u kemm il-Vanġelu, twejn mhux ħażin. Ħanejt kelma mhux waħda, sawa, fuq l-ewwel lezzjoni bħalissa qegħdin naqraw mill-kodba tal-Makkabin. Dawn huma kodba l-aħħar li nkitbu fl-Antik Testament 150 sena biss qabel Kristu, jew iktar wara. Makkabejn tfisser martell, għax kienu qegħdin isamru, kienu qegħdin jaħduha kontra l-ħażen. Ġuda u missieru u ħutu. Illum għandna storja sabiħa ħafna. L-ewwel nett, il-kuntest, il-ġrajiet li kienu qegħdin jgħixu dak iż-żminijiet meta nkitbu dawn il-kodba, meta nkitbu, x'kien qed jiġri fl-Art Imqazza b'mod speċjali f'Ġerusalemm. X'kien qed dak il-kuntest, x'kien qed jiġri? Kien hemm sultan jismu Antioku Epifanju Grek u fettillu jeħoda kontra r-reliġjon tal-Antik Testament, kontra l-profeti, kontra li jħarsu l-festi tagħhom, kontra t-tempju, ma jagħmlu ċirkonċiżjoni. Daħlilhom il-ħanżejr l-iktar annimal moqżis fit-tempju, offra sa ħaġa tal-għaġeb. Issa llum għandna storja f'dan il-kuntest. Għandna familja, kellha numru ta' tfal, 7. Kienet li toss il-liġi ta' Alla, il-kodba tal-Antik Testament. Alla wieħed tħares jum is-sibt, tagħmel il-karità, tagħmel iċ-ċirkonċiżjoni u ma ridhomx. Antioku ma ridhomx. Għallhom knaqbad xi kodba fid-djar, noqtol il-familja kollha, kodba tal-Bibbja jiġifieri tal-Antik Testament, għax għadna qabel Kristu, mhux hekk? L-Ġdid Testament għadna m'għandna xejn f'idejna. L-Antik Testament, xi kodba tal-profeti, hemm il-mewt mdendla. U kien hemm din il-familja kif se niddiskrivija li tobdi
il-liġi ta' Alla, il-liġi ta' Mosè, l-Antik Testament li aħna mibnijin fuqu, u xek ir-reliġjon tagħna. U sab din il-familja Antioku u s-soldati u għallulhom biex jiġħdu r-reliġjon tagħhom u ma rridux u tawhom il-martirju. Wieħed quddiem ommhom. U smajna deskrizzjoni ta' Żejr, iż-Żejr. U mhux qaltlu. Nisemgħu taf kemm xemx titgħallem. Ibni. Ħenna għalija. Jiena għal 9 xhur sħaħ ġarrejtek f'ġufi. U għal 3 snin raddejtek, ħabbejtek, wassaltek sa dil-età. Isemmaw sejlu. Ibni, nitolbok, ħares lejn is-sema u għara kull ma fihom. Kun naf li Alla għamilhom, tibżax mill-biċċier. X'waħda din? Li ħaj jittormentak, li ħaj sawtek, tibżax. Imma għamel mewta qaddisa sabiex jien nikseb mill-ġdid fi żmien il-ħnina fl-imkien maħutek. Tagħmel kuraġġ, tbarrabx ir-reliġjon. Avolja ħadd bagħti f'din id-dinja, imma hemm il-premju jistenniek. Kemm għandna x'nitalmu ħut il-eżjes minn din l-istorja l-om tal-Makkabej. Kemm għandna bżonn illi t-tagħlim nisrani, ir-reliġjosità inħossuha ftit iktar fil-familji tagħna għax qiegħda tonqos. Affarijiet żgħar imma importanti. Jekk dawn il-Makkabejn kienu jagħmlu ħelithom kollha biex iħarsu jum is-sibt għax il-liġi tal-Antik Testament huwa jum is-sibt, ix-Xabat, mistrieħ. Aħna il-ġurnata tagħna l-insara jum il-mulej kif qegħdin inħarsuha? Għadna nħossu ftit tar-responsabilità li tmur tisma' qudiesa nhar ta' ħadd jew tant naqas in-numru. Għaliex? Anke dik ħuti jekk inti għadek f'saħħtek, tikkuntentax. Tgħid wejja noqgħod id-dar nismagħha minn fuq it-television. Tikkuntentax. Għamel ħila. Itlob l-għajnuna tal-mulej, mur isma' ħalli jinbagħat ukoll l-aqwa ħaġa tersaq titqarben. Ejjew fuq dil-lom tal-Makkabin, ommijiet. Il-luliedna, intom tridu tkunu l-iskola tad-dar li lill-uliedkom iżommuhom u tgħallmuhom id-drawwiet qaddisa u l-mulej jippremjakom sa minn din id-dinja stess. Inqumu bil-wifqa. U tieżis Alla u s-sit tal-istorja kif rajna fil-ewwel lezzjoni. Ejjew inresqu t-talb tagħna għall-Knisja biex tkun sinjal dejjem jiddi ta' tama fil-qawmien mill-imwiet nitolbu. Għall-ħaddiema biex iwettqu dmirhom bl-onestà u għal min iħaddem biex iħares id-drittijiet tagħhom nitolbu. Nitolbu għall-ħaddiema, għall-familji tagħna u għall-moribondi biex għat-talb u l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għall-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna sabiex intatihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu.
Dan it-talb tagħna mulej inresquh quddiemek permezz ta' ommok u Ommna Marija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tribitek oġbu tatina l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tribitek oġbok tatina l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tiba u l-qima diek lill-liben il-waħdini imwielet minn Marija hekk ukoll aħna ikun jistħoq ilna naqduk qalb safja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfaw lubna il-fuq nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna sewwa xira tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr fit-tifkira ta' San Giuseppe ir-raġel ġust li jintajtu barus lill-Verġni Omm Alla il-qaddej fidil u għaqli li jint qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' Missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu Ġesu Kristu. Biex ifaħħru kobor tiegħek l-anġeli jqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Ismew Tula Osanna imbirek. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li tlaħħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk
U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa il-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadija tiegħek Kolina u Klement Bajjata, Loretu u Karmela Rapi. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Hawnhekk magħna fostna għandna lil Ġesu, imqawwijin minn din il-fidi tagħna fih ejjew ngħidu t-talba li jgħallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. ħobżna ta' kuljum. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, għax id-dnub inkwiet iġejb u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, il-paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet ta' dinja en jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli. O Ġesu Ewkaristija, kun inti l-ferħ u lena ta' ħajti kollha. Nitolbu bil-ferħ ta' din it-tifkira li qegħdin nagħmlu f'ġieħ San Giuseppe, tmajtna mulej bl-ikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina d-doni li kollha tiba jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Ta' Pinu